Bdew ix-xogħlijiet ta' dredging f'Marsaxlok bilan li jissaħħu s-sigurtà u l-aċċess tal-port. Dan tħabbar waqt żjara li għamlu fuq il-post il-Ministru responsabbli mill-Infrastruttura Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-sajt Alicia Buġeja Sajd. Ġie spjegat kif l-akkumulazzjoni ta' ġebel fil-fairway tal-port ħolqu diffikultajiet ta' dħul u ħruġ tal-bastimenti tas-sajt. Dawn ix-xogħlijiet se jtejbu l-aċċess kemm għall-bastimenti żgħar kif ukoll dawk ikbar sabiex kollhom dħul u ħruġ mill-port aktar faċli. B'dan inaqqas ir-riskju li bastimenti jolqtu l-qiegħ tal-baħar waqt li jipprovdu kundizzjonijiet aktar siguri għall-irmiġġi. Il-Ministru Chris Bonnet spjega kif dan ix-xogħol bżonn już għas-sajjieda biex ikunu jistgħu jaċċessaw il-port bid-dajjes tagħhom b'mod sikur. Spjega li r-ramel li se jinġabar minn qiegħ il-baħar se jintuża f'oħra f'Marsaxlok biex titkabbar il-bajja ta' Aħmar biex dan ix-xogħol mhux biss isir iżda b'mod sostenibbli. Is-Segretarja Parlamentari Buġeja Sajd qalet li dan hu frott ta' konsultazzjoni estensiva mas-sajjieda u mal-awtoritajiet konċernati. Intqal li minn barra li se jitjieb l-aċċess ix-xogħlijiet se jgħinu biex titnaqqas ħsara kkawżata minn fuq il-ħbula, il-ktajjen u l-apparat tas-sajd u finalment dan iwassal għal nuqqas fl-ispejjeż ta' manutenzjoni għas-sajjieda. Dan se jiffaċilita wkoll operat aktar bla xkil ta' kuljum, inklusi l-loġistika relatata mal-bjeħ tal-ħut, speċjalment għas-suq tal-ħadd, ir-ristoranti lokali u l-esportazzjoni. Dan il-proġett juri l-impenn kontinu tal-Gvern biex jinvesti f'infrastruttura essenzjali, isaħħaħ il-kollaborazzjoni mas-sajjieda u jiżgura futur aktar siguru sostenibbli għall-komunità tas-sajd.